24 ta' Awwissu, San Bartilmew Apostlu, għex fl-ewwel seklu. San Bartilmew wieħed mit-tnax il-Apostlu twielet f'Kana tal-Galilija u probabbilment u l-istess persuna bl-isem ta' Natanael li Filippu kien ħajru biex imur miegħu jara l-Ġesù ta' Nazzaret. Natanael qallu, tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nazzaret? Ġwanni kapitlu 1 versi minn 45 sa 51. Ġesù se jaħlu, Izraeli ta' bil-ħaq li m'għandux erq. San Ġwan fl-Evanġelju tiegħu ma jsemmih qatt bl-isem ta' Bartilmew, imma dejjem bħala Natanael fil-waqt li tliet evanġelisti l-oħra jisibuh dejjem bl-isem ta' Bartilmew. Bħala ħut mill-apostli l-oħra, ftit nafu dwar l-attività tiegħu wara Pentekoste. Skont xi wħud u mar jippredika l-Vanġelu fl-Indja u wara mar l-Armenja fejn sofra l-martirju. Uħut jgħidu li miet biqtuħ ir-ras waqt li oħrajn jgħidu li qaxrulu l-ġirda tiegħu u salbuh rasu l-isfel bħal ma jirrappreżentah Michelangelo fl-aħħar ġudizzju fil-Kappella Sistina. Fl-aħħar tal-ewwel kapitlu ta' San Ġwan l-Evanġelista, Ġesù faħħar lil Bartilmew li x'aktarx kellu t-titlu ta' Natanael bil-kbir billi qal li hu Iżraeli ta' bil-ħaq li ma hemm ebda err fih. Dan ifisser li Bartilmew kien raġel ta' integrità, ta' prinċipju li żamm sot mal-verità anki meta dan fisser li kien se jiġi miċħut. Kif il-faġġara meta tawħ il-martirju billi qaxru ħaj talli kien ikkonverta ħafna nies għal kristjaneżmu. San Bartilmew huwa ta' eżempju għal kull nisrani. Interessanti nosservaw li Bartilmew staġeb b'din l-istqarrija ta' Ġesù u staqsih kif sir tafni. Ġwanni kapitlu 1 vers 48. Ġesù wieġbu b'mod misterjuż meta qallu rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma se jaħlek Filippu. Ġesù jara b'mod li l-ebda persuna ordinarja ma tara. Hu jara mill-bogħod u jafx hemm fil-qlub tan-nies. Il-mulej qed jara lilek ukoll illum li qed issegwi dan il-filmat, qed iħares lejn qalbek. Il-mistoqsijiet li tista' ssaqsi lilek innifsek huma dawn. X'qed jara? Jien persuna ta' integrità bħal Natanael. Ġesù kuntent b'dak li hemm f'qalbi u b'ħajti. Jista' jindirizzani b'dawn il-kelmiet nisrani jew nisranija tassew li m'għandekx erq. Jistħoq li deskrizzjoni bħal din. Jekk le, fittex li tkun toġob lill-Alla b'dak li taħseb, b'dak li tgħid u b'dak li tagħmel. Ħalli meta jasal il-waqt li tintaqa' miegħu, int ukoll ikollok ix-xorti kbira li tisimgħu jgħaddi dan it-tip ta' ġudizzju fuqek. Talba, qawwi fina mulej dik il-fidi li ħeġġeġt lill-Apostlu San Bartilmew biex jingħaqad minn qalbu ma' ibnek, għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja mqazza tkun għal ġnus kollha sagrament ta' salvazzjoni. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.